L-Aġenzija Internazzjonali tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu S&P tejbet ir-rating tal-Enemalta għal BB-. Dan ir-riżultat pożittiv jirrifletti l-għajnuna li qiegħed jagħti l-Gvern biex jiżgura li l-kontijiet tal-elettriku għall konsumaturi f'Malta u Għawdex jibqgħu stabbli. Ir-rapport tal-Aġenzija S&P jirrimarka li r-rating tal-Enemalta huwa msejjes fuq l-appoġġ kontinwu straordinarju li l-Gvern Malti qiegħed jagħti lill-kumpanija. L-Enemalta esprimiet is-sodisfazzjon tagħha għal dan ir-rating ġdid li barra li jagħti l-klassifikazzjoni ta' BB- jgħid li l-prospetti tal-kumpanija huma stabbli. Il-kap eżekuttiv tal-Enemalta Jonathan Cardona laqab b'sodisfazzjon l-analiżi pożittivi mill-ekonomisti tal-Aġenzija S&P u rat il-ħar lil ħaddiema tal-kumpanija għad dedikazzjoni tagħhom fi żmien meta l-kumpanija kellha żminijiet diffiċli minħabba żidiet bla preċedent fil-prezzijiet internazzjonali tal-enerġija. Jonathan Cardona kummenta li minkejja l-prezzijiet straordinarji tal-gass b'riżultat tas-sapport tal-Gvern l-Enemalta tat spinta lil programm ta' investiment għat-tisħiħ tas-sistema tad-distribuzzjoni biex ittieb is-servizz tal-elettriku lil konsumaturi u fl-istess waqt molliċ it-tariffi. Huwa qal li l-Enemalta hija determinata li tkompli tiżviluppa l-infrastruttura tad-distribuzzjoni tal-elettriku b'rispett sħiħ lejn l-ambjent u l-ħtiġijiet tal-konsumaturi tagħha.